Il-Papa kultant jilmenta li meta aħna ma nagħtux każ l-anzjani tagħna inkunu qegħdin insostnu kultura tal-iskart. Ir-risposta għal dan l-atteġġjament egoistiku hija li meta nitkellmu fuq il-kura tal-anzjani inħossuna l-koll responsabbli għax il-koll għandna x'nibbenefikaw mill-erf u l-esperjenza u għandna x'nafu ħafna lil din il-ġenerazzjoni li huma bħalissa anzjani. Wara kollox, jekk aħna il-koll kemm aħna niftakru li l-qudiem jekk il-mulej isellifna l-omor se nkunu fl-istess sitwazzjoni tagħhom, ta' min nistaqsu lil nfusna. Jiena kif nixtieq li ħadd ieħor jittrattani meta nasal f'dak il-mument. U jalla, ir-risposta li jkolli f'qalbi tgħinni biex ngħix ir-rispett tiegħi lejhom tajjeb. Il-linji gwidi huma etiċi huma importanti għad-djar tal-Knisja, però nemmen mhux biss għad-djar residenzjali tal-Knisja, imma għal djar oħrajn kemm privati u kemm governattivi għaliex jagħtu direzzjoni ta' bliema mod, bliema ethos uman fil-każ tal-Knisja anke Kristjan li għandhom jitmexxew id-djar residenzjali tal-anzjani. U allura l-intenzjoni hija li ngħinu lill-anzjani jgħixu b'dinjità sal-aħħar mument tal-ħajja. Fil-verità, daw l-linji gwida etiċi mhux biss iktar l-opportunità li l-anzjani tagħna jingħataw id-dinjità umana, l-kwalità tal-ħajja, għax mhux biss il-kura tajba li għandna, imma anke l-kwalità tal-ħajja tagħhom u rispett li tant hemm bżonn. Imma da se jgħinu lill-impjegati u jgħinu wkoll anke l-familjari u s-soċjetà ġenerali fil-verità. Bla dubju ta' xejn, għalija dawn huma mudell ta' linji gwida etiċi li mhux biss fid-djar ta' Knisja għandhom se jkunu adottati imma anke jiġu konsidrati biex jiġu adottati fid-djar kemm tal-Istat kif ukoll privati.